L-Speaker tal-Parlament saħaq li ma kellu jkun hemm ebda oġġezzjoni kapriċċjuża l-laqgħa ta' kumitat parlamentari. L-Speaker Angelo Farrugia saħaq dan f'deċiżjoni li ta' fil-bidu tas-seduta parlamentari ta' tnejn filgħaxija brabta mal-fatt li l-Oppożizzjoni Nazzjonalista baqgħet tinsisti li ma kellix tiġi diskussa liġi li ssaħħaħ il-ġlieda kontra l-kriminalità fi stadju ta' kumitat. F'ruling li ta' l-Speaker mhux biss irrefera d-deċiżjonijiet li nataw minn speakers ta' qablu imma spjega li kumitat parlamentari jrid jitħalla jitlaqqa u jaħdem. Ċertament is-sedja tifhem li m'għandux ikun hemm oġġezzjoni għall-laqgħa b'mod kapriċċjuż imma jrid ikun hemm raġunijiet serji li minħabba fihom issir talba biex il-laqgħa ssir data oħra. Dan brabta mal-fatt li l-Kumitat tal-Konsiderazzjoni tal-Abbozzi kellu jiddiskuti emenda dwar il-perjodu ta' arrest tal-legati suspettati li jkunu wet reati serji jiżdied b'approvazzjoni tal-qorti bi 48 sija biex il-Pulizija tkompli tinvestiga. L-Speaker għal ċaru tont li l-membri kollha tal-Kumitat kemm fuq in-naħa tal-Gvern kif ukoll fuq in-naħa tal-Oppożizzjoni kellhom għarfien tal-aġenda tal-laqgħa tal-Kumitat u l-Speaker saħaq ukoll li ma kellha l-ebda korrispondenza li xi deputat oġġezzjona għall-aġenda in kwistjoni. Id-deċiżjoni tal-Speaker għall-aġir tal-Oppożizzjoni ġie wara li f'seduta parlamentari qabel l-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż għaġġornat tal-vakanzi tal-Għid fil-Parlament għamu l-wib tal-Oppożizzjoni Robert Cutajar u d-deputat nazzjonalista Carola Collina jilmentaw fuq avviż għall-laqgħa tal-Kumitat Parlamentari tal-Konsiderazzjoni tal-Abbozzi. L-Oppożizzjoni kienet sostniet li l-laqgħa tal-Kumitat kellha titħassar iżda l-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard kien saħaq li l-laqgħa tal-Kumitat kellha ssir u l-pajjiż irid jieqaf ikun ostaġġ ta' oppożizzjoni maqsuma. Dakinhar kien tkellem ukoll iċ-Chairman tal-Kumitat tal-Konsiderazzjoni tal-Abbozzi Michael Farrugia li spjega kif kien hemm korrispondenza għaddejja bejn il-membri fuq il-Kumitat li fiha l-Oppożizzjoni qatt ma talbet li l-laqgħa kellha titħassar kif fil-fatt ikkonferma l-Speaker f'ruling li ta'